Birkirkara kisbu t-tielet rebħa konsekuttiva meta ilbul Senglea Athletic bl-iskor ta' 2-1. Din kienet partita bi ftit azzjonijiet u b'ħafna lof nofs il-ground. Fis-16 minuta azzjoni twila ta' tim Karkaris tispiċċa bix-xut finali ta' Yannick Yankam jiġi salvat mill-goalkeeper Matthew Farrugia. 3 minuti wara xut bid-distanza ta' Caio Prado spiċċa oli. Fit-33 minuta Birkirkara sabu x-xibka però l-gol ta' Luke Montebello wara azzjoni ta' corner tħassar fuq sinjal ta' offside. Fl-40 minuta Birkirkara mor fil-vantaġġ. Beda l-azzjoni fuq l-linja Depay Xau li kompla lejn Caio Prado dan lejn Yannick Yankam li b'xut saħtu jeleb lil Matthew Farrugia. 4 minuti mill-ftuħ ta' tieni taqsima Birkirkara jagħmlu l-iskor 2-2 meta Claudio Bonanni bi free kick dirett fil-baxx jeleb għal kollox lil goalkeeper ta' Senglea. Fis-66 minuta gowl ieħor imħassar għat-tim Karkaris fuq azzjoni ta' Caio Prado. Sabiex kwarta mit-tmiem Senglea jnaqsu l-iskor meta Wilkerson Gomez kompla lejn Kevan Atkinson li b'xut fil-baxx jeleb lil goalkeeper Guarnone. 4 minuti mit-tmiem iż-żewġ timijiet faw baxar t-players meta tkeċċew Andre Scicluna ta' Senglea u Paul Mbong ta' Birkirkara wara li dawn it-tnej ingħataw żewġ karti sofor kull wieħed. Riżultat finali Senglea 1, Birkirkara 2. Refja din il-partita Fyodor Zammit u l-BOV player tal-logħba ġivvutat il-player ta' Birkirkara Yannick Yankam.